It-tnejn fil-għaxija l-kap tal-Partit Nazzjonalista Simon Busuttil reġġa' esprima s-sodisfazzjon tiegħu għat-telfa elettorali li ġarrab il-partit li jmexxi fl-elezzjoni tal-11 ta' April. Dan huwa messaġġ riżultat inkoraġġenti ħafna. Fid-dawl ta' dawn id-dikjarazzjonijiet tlabna lil Busuttil jispjega kif jara li avvanza l-Partit Nazzjonalista mill-elezzjoni ġenerali tal-2013. Dan għaliex meta wieħed iqabbel il-persentaġġi ma' dakinhar isib illi baqgħu l-istess. Għal dan Busuttil wieġeb hekk. U inti ma tħallatx il-ħass biex ngħidu hekk mal-qarabali biex nuża l-espressjoni iżjed Maltija. U allura l-avvanz Wara ġimgħat moħħbi mill-mezzi tax-xandir Simon Busuttil qed jidher biex jipprova jonfoħ riżultat elettorali li huwa l-istess wieħed bħal tat-telfa li l-Partit Nazzjonalista ġarrab fl-elezzjoni għall-Parlament Ewropew is-sena li għaddiet. Iżda lill-ġurnalisti ma jridhomx jistaqsu kemm iridu. Dr. Busuttil, għandi żewġ mistoqsijiet jekk ma jimpurtax. U paċenzja nagħmlu waħda ħalli nagħtu ċans lil kulħadd. Għandek diffikultà tweġibni tnejn? Nagħmlu waħda biex nagħtu ċans lil kulħadd. Fost l-aktar mistoqsijiet li huwa skomdu jwieġeb hemm dawk dwar l-iskandlu ta' Għawdex, għalkemm żamm konsistenti li jiddefendi lill-eks Ministru Giovanna De Bono u jiddeskrivi l-każ fejn sar xogħol fil-privat b'fondi pubbliċi bħala tfih ta' tajn. Kellek ukoll il-kampanja ta' tfih ta' tajn enormi fuq deputat tal-Partit Nazzjonalista f'din il-kampanja. Dwar dak illi Busuttil sejjaħlu tfih ta' tajn għad hemm investigazzjoni tal-Pulizija anke għaliex brabta mal-każ hemm ukoll whistleblower rikonoxxut skont il-liġi.